Serata tajba nilqakom għal prime time jien naħadd il-pożizzjoni hawnhekk illum biex nilqakom għal din l-edizzjoni tal-lum l-14 ta' Novembru. Tajb li ngħidu lillum għandu l-birthday Prince Charles għala 71 sena. Minn hawnhekk nawgurawlu happy birthday u tajb li ngħidu li Prince Charles li twieled fl-1948 meta r-Reġina Eliżabetta kellha biss 23 sena. Ħafna jafu li Prince Charles huwa fatt li mhux ħafna jafu. Uwa, li Prince Charles jieġi mil-bot minn Conte Dracula, propjament mux minn Conte Dracula il-karattru fittizju, pero jieġi mil-bot minn Vlad the Imperial, li huwa il-nobli ta' 15-il seklu minn fejġi ispirata l-istoria ta' Dracula. Tajb li ngħidu li fost il-regali u li għatqala da Prince Charles hemm karozza partikolari li kien qalaħħa meta qala 39 sena u għadu jiża sal-lum il-ġurnata Prince Charles. Jekk qed nitkellmu dwar ir-rigali u Prince Charles ma tantx morru tajjeb flimkien għax meta jiġi biex jagħti r-rigali jagħmel diżastri kbar. L-ikbar diżastru għamlu fis-sena 2003 meta lil Ozzy Osbourne bħala rigal ta' fejqan ta' malajr batlu fl-ixku whisky. Iċċuċata hija li Ozzy Osbourne kien qiegħed jagħmel kors ta' riabilitazzjoni mill-vizzju tal-alkohol, jiġifieri r-rigal li vera ma kien imur tajjeb xejn. Il-mistieden tiegħi llejla m'għandu xejn x'jaqsam ma' Ozzy Osbourne, m'għandu xejn x'jaqsam ma' Prince Charles, insomma ma nafx fuq kollox qatt ma saqsejtu jekk jiġix minn Prince Charles. Nilqa' ħdejja lil Gino Lombardi. Nsellim lek, Gino. Nsellim lek, un ringrazzja k Teresa Dino. Ta' xejn, tista' ta' komoda, ruħek isma, ma teġiġ minn Prince Charles, int. Laqqas xejn. Isma, et nisimaw l-Ozzy Osbourne, semmejtu ktar kmini, ta' fal-istorja inti li darba għiddem ras fal-fettilej. Ej, smajt, imma ma naf xejfu, għana fl-iġrad bil. Flejt ismin għalija, xaħat mill-udjenza garaħulu fuq il-palk dal fal-fettilej, l-qabdu u għidmu. Mamma mia. Ta' sal biex tamela, eh? Zgur li le. Gino, grazie tal-li accettajt l-istadina biex tiġi tiltaqa' miegħi, għandi bżonn ftit dettalji ma biex nirreġistrak. Isem ukun jom? Gino Lombardi. Gino Lombardi, data ta' twelit? 23 ta' Lulju 1960. Iġifieri, is-sena d-dieħla 60. Mela, tfakkarnix. Kart anzjan ta' 60 jew ta' 61? Hekk minn għalija ta' 60. Ta' 60 mela tirċevija dis-sena. Għandu kun ħajbdew jagħtu bastun magħha. Bastun? Forsi jinfetaħu jkun jingħalaq. Fejn inti wiele, Ġin? Il-Furjana. Il-Furjana. U toqgħod? Ħararawr. Toqgħod ħararawr. Professjoni. Għamilt karriera fl-armata. Kemm il-sena għamilt, Ġin? 28 sena. Tiftakar għal ewwel ġurnata? Iva. X'kienet id-data? Kienet il-11 ta' Jannar tal-1983 kont irċevejt karta d-dar biex immur il-Barracks, kienu għamlunna jgħidulu APFT ta' trid tagħmel ġirja ta' żewġ mili f'ċertu ħin skont kemm ikollok età, numru ta' sit-ups u numru ta' push-ups. Mbagħad jekk tgħaddi tmur għall-medical u tibda r-reklutaġġ. Żgur li f'dawk is-snin kollha fl-armata kellek ruoli differenti. Żgur. Jiena bdejt galer l-ewwel ma bdejt kont il-ġidi rigward maintenance tal-barracks dwar elettriku u hekk u ilma. Mbagħad one fine day kont qiegħed għall-folin kien hemm l-istaff qalli Lombardi, għalli għandek xaħat jiġi minnek jew ħabib tijak l-ħabs? Għetlu lejjen għalli mela aqbad kollox ġejt posti il-ħabs. U tafaw kemmek? U mort għamilt 14 xar naħdem il-ħabs. Il-ħabs. U ma jiddispjaċini xej, ġifiri, jena dejjem stmajtom, il-prigjonieri, u ma dejjem stmaw lili, jek niltaqa ma xaħat minnom barra, jiqfu jkelmuni, eccetera, eccetera. Ġin, ħafna jafuk bħala karattru ċajtir, ferriħi, żgur però fl-armata kont disciplinat. Ovvjament, ma tista' hemm ħin għal kollox. Fl-armata waqt li qiegħed xogħol ħin se għalkemm manka fil-forin ġieli għamiltilhom xi ċajta. Ukoll, meta kont surġent ġieli għamiltilhom ċajta mbagħad ngħidulhom kulħadd igerger pereżempju ngħidulhom fil-għodu ħanibqgħu sal-10 għax ħajġri jekk u hekk. U tara l-uċuħ kulħadd ibdel il-kuluri. Dimek jibdlu l-kuluri, u mbagħad fl-aħħar ngħidulhom li sempliċiment ċajta. U jgħidu li għas kemm tibqa' serju inti jekk ħan idbissem. Eżgu, jekk ħan idbissem. Ħaj indunaw mill-ewwel li ċajta mhux hekk. Mhux hekk trid iżżomm naqra serjetà. Iżżomm is-serjetà. Ġin, inti tiġi t-tifel ta' Elio Lombardi, kemm qegħdin aħwa intom? Aħna qegħdin erba' tliet subien u tifla. Inti tiġi l-kbir, il-kbir inti. Isma' inti uħuk
li jissa jiex l-Ingilterra kontu għatra bil-makers, użar? Tat-tfall li kolla, ux. L-ikbar storja li teqpaw t-rakkontaw li għamiltu? Mela, kien fost il-ġimma, ombi ma nax fejkina, dak il-ħin, u naraw, edin fil-gallerija, jena ħija, u naraw, ħafna balal ta' tajjarek, aħna konna uqdu fit-triq ma tinfitx, u tiġi għal-Main Road, għal-Mdina Road, aħna uqdu Malberry Street, triq il-ċawsli, u kienem dudu twilek ta' tajjar, fin. U jenu ħija dna, jena raw xieġri jekk il-qabduħ. Qabbattuħ il-nar? Umwarna, badna sufarina, badna mit-tarfnet, minna lina ħana rawħ jimxi bil-mot il-mot il-nar. Min jaf kif ħabżu sekondi? U kif innatu s-sufarina, kena tjaqbat il-tarf liħor. Mill-lower? Mill-vrum. Xamlu ġow, ovvijament, il-fajn. Aħna panik sħiħ, jena għatlu ġow, għatlu iġri murġib bar mill-ilma, jien ħanċem per fire engine. Ma tfejtuħx bil-ilma? Le, ma imma l-inqas provajt. Imma l-medu provajt, uġvera. Mbagħad ġew il-fire engine, u għalunna xġara u maġarax, għedni l-om rajna konna fil-gallerija u rajna ġiġ t-tfal, għed jgħamlu. Bħadtu fattiju. Zgu. Rajtu, kakken. Kuzzinu għallu fattiju, rej. Għadni l-om li rajna, jom uħna provajna nitfu il-nar, għanzi u ċampinna l-fire engine, bravo, bravo, bravo. Isma darba sibtu ġiċliru u koll. Iwa, iwa, konna edin, aħna konna għodu għal-Qormi San Bastian dak iż-żmien. U edin fl-imkien, jena u ħija u Joseph, l-lumna jdu Giuseppi. Edin fl-imkien hemmhekk u ħdej kien hemm bank f'kantuniera u nsibu karta ta' żewġ liri. Dak iż-żmien issa qed tgħid 100 euro tal-lum. Sewa. U għatlu, għalli x'ħan għamlu hija, għatlu muru l-assa. Morna l-assa ta' ħal-qormi hemm mixja itwal minn sa d-dar. Biex ittuhom il-ġisliri. U morna kien hemm pulizija dnielu isma' dnielu sibna di. Għalinna u x'ħat għamlu biha? Dnielu mhux suppost it-tiegħa il-pulizija biex jieħdu ħsieba jekk xi ħadd jirrapporta li tilfa. Itwilu lura? Għalinna mhux hekk nagħmlu, għalinna ħajrek nagħmlu. U ġie magħna sad-dar tal-pulizija, għalli l-ommi, għaltu l-atfal jixtiequ jagħmlu hekk. Inħallu għal-assa. U għallinna jekk tgħaddi sena u ħadd ma jiġi jgħid li tilef żewġ liri, niġi bija intu wilkom lura. X'għamel ġibija. U wara sena ta' raġel niftakru ġibija u stess, l-istess pulizija. Ġabilkom lura. Ġab għaddar. Ġin, kollox ipubblikajt 11 il-ktieb. Dan huwa 11 il-ktieb. Dan huwa 11 il-wieħed fil-fatt qiegħed f'idejja bħalissa l-ktieb li għadek hemm ħriġ. Tu ħan nitkellmu fuq dalwaqt. L-ewwel ktieb li ktiebta, inti ktibtu meta xrajt l-ewwel computer. Eżatt. Kif? Kont bdejta xi disa' darbiet dil-istorja, l-ewwel rumanz kien jismu Grammi. U storja dwar id-droga li kien jirġu moħħi sa minn qabel iż-żewġt għax jien dejjem kelli l-biża' li xi ħadd ressaq id-drogi li t-tfal tiegħi. U mbagħad meta xtrajt il-kompjuter għad issa l-waqt. U bdejt iktieb. Bdejt nikbu. Qabel ma nitkellmu fuq l-aħħar pubblikazzjoni tiegħek f'idej għandek ktieb. Li meta ppubblikajtu rċevej telefonat ma kontx qed tistenna li tirċievi. Veri smu. X'ġara? Kienet ċempliet li mara jidirli mill-Madlina, għalt li Mr. Lombardi, għalt li inti taf l-istorja tal-familja tiegħi, għalt li għaddi kif naqra l-eroj il-villa li tli, għalt li inti taf l-istorja tal-familja tiegħi u bdilt l-ismijiet, jassigurajta li ma kienx hekk, però meta bdiet tgħid li ċertu dettalji tal-familja tagħha, għadt la Marelli isnija xtmi fil-familja tagħkom jien u issa kont taf. Però hemm xi ħaġa jien li kull ma nikteb jiġri. Pereżempju f'Paniku, Paniku huwa storja eċċitanti u taħraq ħafna. Kull ma ktibt fiha ġara. L-affarijiet li jiġru. Eżatt. Pereżempju sa affarijiet elementari. Ir-riklami li llum naraw bl-istampi fihom. Dak ir-rumanz ktibtu fl-2006 jien. Dak iż-żmien kienu għadhom ma jeżistux. Ftit snin wara Dew jeżistu jew. Ġim, fadlinna minuta biss, u nixtieq nitkellem naqra dwar l-aħħar romanz tiegħek għax jiena qrajtu rumanz vera intriganti, passjonali, sensuali, ovvjament hemm ċertu naqra pikkanti wkoll, ċertu chapters minnhom naqra pikkanti wkoll. Jitratta dwar l-istorja ta' Bastian u ġvera. Ekk forsi intom naqra. Bastian huwa bidwi ta' 35 sena għadu jgħix mommu.
ommu kienet mara dominanti, dejjem tajdu lilu lil-ħuħ kontra n-nisa, u jum fost l-oħrajn wara li għamlet 11 sena fis-sodda pupplesija ommu tmut. U da Bastian jiddeċiedi li la mietet ommi irrid noqtol n-nisa. U jibda l-ewwel darba li joħroġ mid-dar għax ma jkunx baqa' ikel fid-dar jkun għamel wara li tmut ommu jagħmel jumej ħdejha. Ara kemm kien iħobb omma li kull ma tgħid kien Vanġelu. Joħroġ mid-dar u jinsa l-ikel u joqtol l-ewwel persuna. Jiena lija l-iktar storja hekk li tħallik fuq ix-xwieq hija l-istorja ta' meta jiltaqa' ma' Sonja. Mhux se ngħid iktar, issa ovvjament it-telespettaturi jiġġudikaw għalihom. Interessanti l-fatt li meta kont qed tikteb dan il-ktieb, kellek attur Malti f'moħħok. Iva, meta bdejt lew niddeskrivi lil Bastian kelli lil Carlos Farrugia ġo moħħi. From day one. Issa, semmejna Carlos Farrugia li kien f'moħħok meta ktibt dan il-ktieb. Jien għandi kurżita, kieku jien inkun f'moħħok. X'i semmejh il-ktieb kieku? Ovvjament storja differenti. Ek, xe titlu fittizju. Ma stennejtix l-anzazzi. Il-baruni tal-Madlina. Minix barunu l-anzazzi tal-Madlina. Ġino, grazzi għafna tal-ġejt tal-taqa miħaj. Grazzi għafna u proset għal-darboħra tal-istoria vera interessanti għax vera ħadgosna. Raħ kont il-mana għarak tibbil Malti ħafna u vera ek rġajt ek tajt nipjaċir birna. Punt laqqa t-semmijek. ħafna jgħidu li jien nikteb bil-Malti bi-stil Ingliż. Veru. U jgħidu li wara li għaddi ftit żmien milli jkun qraw ktieb minn tiegħi jgħidu li ġejt niġi fid-dubju. Jekk rajtix bil-Malti jew bl-Ingliż. Imma veru, u għandek stil ta' kif tikteb li vera jżommok hemm li tkun trid taqra minn paġna għall-oħra. Grazzi ħafna ġino għandi ftit rigali żarza biex nuri l-apprezzament tiegħi lejk talli ġej tiltaqa' miegħi llejla naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens u għalhekk grazzi għal Birokka għalik għandna numru ta' vitamini sabiex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni, kif ukoll grazzi għal Red Elmar għalik għandna wkoll numru ta' prodotti Red Elmar, fajna seafood, żgur li se stażel hekk kif tikkombinhom u żgur li se rissib il-prodotti Red Elmar favoriti tiegħek kif ukoll grazzi għal Costa Coffee. Għalik, għandna coffee break li t-tista' tuża forsi meta tkun se tibda tikteb il-ktieb li jmiss, tmur hemmhekk, tirrilassa u tibrainstormi ftit u x'vera. Grazzi ħafna ġino u serata t-tajba. Lilek ukoll. Lilkom it-telespettaturi ħeġġiġkom teqgħu hemmhekk kif niġu lura sejrin nħabbru kompetizzjoni li ser jagħtikom iċ-ċans li terbħu sitt xhur ikel Royal Canin għal qattus tagħkom. Eqgħu hemmhekk.